Il-Vanġelu skont San Ġwan juri lil Kristu bħala id-dawl tad-dinja illi mhux biex jikkundanna lid-dinja iżda għal speċi ta' ġudizzju għaqli ta' bil-ħaqq biex kif qalu min ma jarax isir jara u min jara jama. Għalhekk nistaqsi x'tip ta' ġudizzju għaqli huwa meħtieġ il-mod speċjali kif wieħed iħares. X'inhuwa dak il-ħars li jeħtieġ jama? U x'naraw allura meta l-veru dawl inħalluh jixel? Sabiex ngħix ma' Alla nista' nipprova inħares lejn l-Iskrittura għax l-Iskrittura hija ħajja. Iżda jekk inħares lejha bin-nuċċali tal-jien tas-soltu, għandi mnejn nara mingħajr ebda rabta ma' ħajti. Jew nara fiha biss dak li jaqbel mal-ġibdiet tal-jien tas-soltu. Sabiex ngħix ma' Alla nista' nipprova inħares il-ġewwa fija nnifsi. Għax fil-qalb ta' qalbi jammar l-Ispirtu tal-Alla. Iżda jekk jiena mimlija bija nnifsi, allura meta nħares il-ġewwa l-unika ħaġa li nara hemm ġew forsi tkun dak il-jien tas-soltu maqtuħ waħdu. Sabiex ngħix ma' Alla nista' nipprova nħobb lil xi ħadd. Għax Alla huwa mħabba. Iżda jekk ma nħares lejn il-persuna l-oħra baġeb li ma bħalu bħala tempju ħaj tal-Ispirtu Mqaddes tal-Alla, għandi mnej nibda nara bħala mezz biex ninqeda jien. Jiġifieri biex jintlaħqu l-bżonnijiet tiegħi emozzjonali, fiżiċi jew ekonomiċi. U għandi mnejn bekk nispiċċa nimmanipola n-nies flok ngħix ma' Alla. Sabiex ngħix ma' Alla nista' nipprova nservi lil dawk li huma mwarbin, vulnerabbli jew fil-bżonn għax il-mulej huwa fl-inqas wieħed u waħda minnha. Iżda fejn ikun Alla f'din il-ħidma? Jekk jien fiha nara u nfittex ir-rigali u s-sodisfazzjon u l-poter u ninsisti li niżra iż-żerriegħat tiegħi u naħsad il-ħsad tiegħi. B'hekk kif qed nara għandna tassew bżonn ta' mod speċjali kif naraw. U bżonn ta' dawl speċjali.